Ftehim kollettiv għal madwar 1000 ħaddiem tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali FSWS se jfisser żidiet fil-pagi, inċentivi biex persuna tkun tista' tipprogressa fil-karriera u żieda fl-allowances mogħtija lil dawn il-ħaddiema. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti spjega li hemm żidiet marbuta mal-iskali tal-pagi kif ukoll mal-allowances. Hemm żidiet qawwijin ħafna f'dak li huwa kull sena jingħataw żewġ żidiet automatiċi, il-collective agreement increase u l-increment. Dawk jingħataw kull sena u iqarbu bej wieħed u ieħor 12% fis-sena. Fil-ftehim li għadu kif ġie mġeddet minn 1500 iktar minn irdupjat f'ċertu każijiet għat tliet skali l-ogħla tella tal-3500 barra illi ħatinata lill-iktar impjegati. Ġifieri aħna bil-fatti dan il-ftehim ħajġib titjib għall-impjegati tagħna. U qal ukoll li matul is-sitt snin li ġejjin se jiżdiedu żewġ skaluni oħra biex il-ħaddiema jkunu jistgħu jipprogressaw aktar. Spjega wkoll li l-allowance speċifiku li jingħata lil ħaddiema tal-FSWS jirrifletti n-natura tax-xogħol bl-impjegati ta' din il-fondazzjoni ħafna drabi jiffaċċjaw realtajiet ta' sfida li xi minn daqqiet tista' tagħmel id-differenza bejn ħajja u mewt. Matul il-konferenza qabel l-iffirmar ta' dan il-ftehim, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern għalaq numru ta' ftehim kollettiv u ftehim settorjali għal diversi ħaddiema fosthom fis-saħħa u anke dawk fis-sigurtà. U qal li l-ftehim qed jirrikonoxxi l-ħidma ta' dawk li jaħdmu fil-qasam soċjali. Il-Prim Ministru esprima sodisfazzjon għal dan il-ftehim għaliex qal li se jkun qed jirrikonoxxi dik li ddeskriva bħala vokazzjoni. Fakkar li ħafna mill-ħaddiema li jibbenefikaw minn dan it-titjib huma n-nies li jarfu l-aħjar soluzzjoni meta persuna tkun f'qagħda ħażina jew tkun qatet qalba. Dr. Abela qal li apparti titjib fil-paga l-ftehim se jara li l-ħaddiem ikollu opportunità li jipprogressa fil-karriera. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li dan il-ftehim huwa parti essenzjali u vitali fil-katina ta' tmexxija fejn ħafna minn dawn il-professjonisti huma jew gradwati jew għandhom ħafna snin ta' esperjenza jew it-tnejn. U għaldaqstant dan il-ftehim se jkun qed jirrikonoxxi dan bil-fatti u bit-titjib fil-pagi u l-kundizzjonijiet. U min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella qal li l-ħidma tal-Union hija li tara li l-ħaddiema jkollhom xogħol ta' kwalità. Huwa qal li l-azzjoni industrijali m'hemmx bżonna meta fuq il-mejda ssib nies li jridu jirraġunaw u jisimgħu kif qal li sab fil-każ tal-FSWS.